Repakom da tim ta' Floriana, rebħa ta' 3 b'xejn fuq tim ta' Sirens li tpoġġihom lura fl-ewwel post tal-kampjonat BOV Premier. Wara xar minuti l-ob, cross ta' Kamar Reid u daqqa ta' ras minn taħt il-lasta ta' Andrej Ciolaku tispiċċa ftitoli. Fit-12 minuta Lomis kompla lejn Vieira li baqa' javanza iżda fl-aħħar sekondi jimblokka l-goalkeeper Kitanov. Fit-19 minuta cross ta' Albanese u daqqa ta' ras ta' Carlo Zammit Lonardelli ta' diftit barra mill-lasta Furjaniza. Fis-37 minuta Floriana mar fil-vantaġġ meta Kamar Reid ħapa stajjeb ta' Ciolaku evita l-ħarġa ta' De Bono u tafa l-ballun fl-lasta vojta. Fl-44 minuta Jambu Zuttil kompla lejn Andrej Ciolaku u dam xut fil-baċċ jeleb għat-tieni darba lil goalkeeper ta' Sirens. Fit-58 minuta Floriana komplew żidu l-iskor. Il-free kick li ngħata minn Brendan Byber għamet taħwida taħt il-lasta ta' De Bono jew l-ballun Andrej Ciolaku li mill-viċin jagħmel l-iskor 3-0. Fil-65 minuta xut minn tarf il-kaxxa ta' Carlos Riacos li l-goalkeeper Kinatov salva ferm tajjeb u fil-75 minuta xut ta' angolat ta' Jambu Zuttil jispiċċoli. 4 minuti mit-tmiem konner għat-tim ta' Sirens li ngħata minn Gavrilla u xut fil-baċċ ta' Zammit Lonardelli ġi imdawwar f'corner mill-goalkeeper ta' Floriana. Riżultat finali Sirens xejn Floriana 3, partita rifjata minn Trastin Farrugia Ken u l-BOV player tal-logħba ġivvutat il-player ta' Floriana Andrej Ciolaku.